18 ta' Diċembru San Gattianu, l-ewwel isqof ta' Tur, miet għal-ħabta tas-sena 337. Aktarx kien ġej mill-inħawi ta' Tur, hawn kien l-ewwel wieħed li daħħal il-fidi nisranija xi ftit għaxriet ta' snin qabel San Martin u kien l-ewwel isqof ta' Tur. Kiseb bosta għal-fidi, għall-ewwel kien jiġbor il-merħla żgħira tiegħu fl-għerien fejn kien iqaddes biex jaħrab it-theddid tal-pagani. Dam jaħdem mal-50 sena u miet fil-paċi madwar is-sena 337. Iżda meta San Martinu mar Tur, it-traċċi tal-appostolat ta' San Gattianu kienu qebu kważi għal kollox. As-Sulpizju Severu jgħid kważi ħadd ma kien jaf b'isem Kristu. Iżda xi ftit kienu jiftakru f'San Gattianu li kien mar jippritkalhom il-Vanġelu u li kien temm ħajtu hemmhekk. Skont leġġenda ta' żmanijiet tan-nofs, San Gattianu kien wieħed mir-rajja li marru jqimu lil Ġesu f'Betlem u wieħed mit-72 dixxiplu ta' Kristu u San Pietru nnifsu bagħtu l-Galja. San Girgor isqof ta' Tur fis-seklu 6 jgħid fl-istorja tal-Franki li San Gattianu kien wieħed mis-7 isqfijiet li il-Papa San Fabiano bagħat minn Ruma madwar nofs is-seklu 3. Iżda dan il-grupp ta' 7 isqfijiet numru simboliku u wkoll leġġendarju. San Gattianu stabilixxa ospizju għal foqra il-barra mill-ħitan ta' Tur. Hemmu ħass Lejja Telbu wara 5 deċenni ta' sawm penitenzi u tiġrib. U hemm l-abbati Jawd jirrelata li s-Salvatur derlu qallu la tibżax il-kuruna tiegħek imħejjija u l-qaddisin qed jistennew il-wasla tiegħek fil-ġenna. F'dawn il-kliem is-Salvatur qarbnu u amministralu l-aħħar riti u nnifsu. Għalhekk minn dan nafu li San Gattianu għamel suċċess kbir quddiem Alla u l-qaddisin tiegħu. Imma mhux hekk jingħad għas-suċċessi tiegħu hawn fuq l-art, għax il-predikazzjoni tiegħu donna ma qabditx eruq u l-frott tat-tagħlim tiegħu intesa' maż-żmien. Imma għal Alla li ma jaħrablu xejn u li jara kull sforz min-naħa tagħna, Gattianu kien ħaqqu l-kuruna tal-glorja mal-qaddisin. Kemm ikejjel b'mod differenti minna l-bnedmin il-mulej u minn Alla kien hekk, għax ħafna minna aktar jitlu telliefa milli rebbieħa f'għajnejn in-nies tad-dinja. Id-dinja u s-soċjetà jriduk tagħmel u tkun suċċess. Is-suċċess li jrid minnek Alla huwa differenti. Alla jridek tħobb u tibqa' tħobb akkosta kollox u tipprova u tibqa' tipprova tobgħod id-dnub akkosta kollox. Dan tal-aħħar tagħmlu billi taħrab id-dnub b'imħabba lejh u li ma jixtieqx li id-dnub jidħol bejnietkom u jifritkom. Jekk jirnexxielek jew jekk tkunx suċċess f'dawn għal Alla mhux importanti. Sa mewtek jista' jkun li f'għajnejn dawk li jiġġudikawk insa tibqa' tidher falliment. Imma għal Alla li ħares lejn isforzi moħbija tiegħek biex teleb id-dnub, biex tkun xhud veru tiegħu bil-kliem u bl-emin u biex tħobb u taqdi lill-oħrajn, int jista' jkun li jkun ħaqqek is-suċċess u l-premju tal-ġusti fil-ġenna. Fir-realtà, kull ma n-nisrani għandu bżonn iżomm f'moħħu huwa li hu qiegħed f'din id-dinja biss għall-imħabba biex iħobb. L-affarijiet l-oħra kollha, sitwazzjonijiet u azzjonijiet tan-nies mhumiex importanti u m'għandux bżonn joqgħod jieqaf jigwita dwarhom. Lanqas biss għandu jaħseb wisq dwar il-bżonnijiet u x-xewqat tiegħu stess. Filwaqt li min-naħa tiegħu għandu jipprova jagħmel dak li jista' għal dawk li huma r-riżultati għandu jafda kompletament fidejn dak li wiegħed li jagħtina dak li għandna bżonn. Filwaqt li nkunu qed nippruvaw b'ħelitna kollha nobdu il-kmandamenti tiegħu.
u nħobbu lin-nies kollha mingħajr kundizzjoni hekk kif ħabbna hu. Talba. Mulej Alla tagħna, Inta żilt lil San Gattjanu biex ixandar il-misteru tal-imħabba tiegħek ġewwa Tur. Ħares lil dawk li tajthom il-ġieħ ta' wliedek u żommhom sal-aħħar qalb waħda u ruħ waħda u għamel li ġnus kollha jaraw is-salvazzjoni tiegħek. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen.